Nilqakom issa, naf li mhuwiex mistieden ġdid fuq it-televiżjoni, però għall-lum ma' Stef illum ma ħanlaqgħukom għalija l-ewwel darba ma' Sur Kejn Sajt. Kif aħna Kejn? Ninsab tajjeb, nsellimlek Stefani, nsellem lit-tim kollu wara l-programm tiegħek, nsellem l-Sur Farrugia Jawli, lek injalla. Ukoll kont student seminarju għalija l-isbaħ, nejda ma' kulħadd l-isbaħ żmien ta' Vera, ġe għanqallek il-memorju konna naraw ir-ritratti hekk mela. Yes, kienet opportunità sabiħa. U nsellem it-telespettaturi kollha. Kemm hu sabiħu li tfolija tqanqallek dan it-tip ta' memorji sbieħ vera, kemm huma prezzjużi. U tista' tgħid hemmhekk tibni l-qafas tal-futur tiegħek. Ekku. Kejn huwa il-manager tal-Fondazzjoni Lob Responsabbli, jew nkella Responsible Gaming Foundation, kif forsi isna għandna aktar vizzjun sejħula. Nibdew mill-iktar ħaġa bażika, ir-rwol tagħkom Kejn x'inhu? Yes. Mela, il-Fondazzjoni Lob Responsabbli tnediet lura fl-2014, Stef, fejn dak iż-żmien kien intlaħaq kunsens parlamentari bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra fejn dak iż-żmien kienet tiġi diskussa l-emenda dwar l-att dwar il-lob u l-lotteriji. Hemmhekk ġie diskuss u ġie maqbul li għandu jkun hemm fondazzjoni banijiet, x'inhuma dawn l-għanijiet. In simple terms, il-fondazzjoni taraf lin-nies hemm barra rigward ir-responsabbilta, l-importanza tar-responsabbilta fil-lob tal-azzard u fil-lob virtwali, mela fil-gambling u fil-virtual gaming, jew inkella il-console gaming. Biex naqbar lek ftit l-lob tal-azzard, l-espressjoni lob tal-azzard, għandha konnotazzjonijiet negattivi ħafna tajjeb. Kollox jaqa' taħt lob tal-azzard li inti tilab logħba bi ftit euro jew li inti darba fl-il tmur tilab xorta jaqa' taħt il-kappa tal-lob tal-azzard. Iva, il-kelma l-umbrella ejja ngħidu kif inhi. Li nsejħula lob tal-azzard bl-Ingliż nsejħulu gambling. Taħtu jaqa' mela għandek il-lob magħruf fost in-nies hemm barra dak tal-ħwienet tal-lob, tal-kazino, tas-swali tat-tombla, eċċetera. Anke t-tombla ġifieri taqa' Għax inti kull fejn inti qed tilab u qed tirriskja flusek hemmhekk jiġi lob tal-azzard, gambling. Illum il-ġurnata t-teknoloġija avvanzat u għandna wkoll it-terminoloġija ta' iGaming. Li huwa lob tal-azzard mhux f'premises f'lokalità imma fid-dinja virtwali, online. Barra minn hekk li kreat iktar problemi ovvjament, għax qabel forsi. Ara, ejja ma nitfawx kollox taħt delli kraħ. Hemm barra llum il-ġurnata huwa fatt li hemm ħafna nies li jilagħbu lob tal-azzard kemm f'kazinos, swali tat-tombla, ħwienet tal-lob u anke online. Jiġifieri jilagħbu b'divertiment, jagħtihom sodisfazzjon, jissoċjalizzaw u jilagħbu b'mod kontrollat importanti, Stef. Biex jiġifieri kontrollat. Għandek dik il-linja. Ekku, importanti ħafna. X'jiġifieri kontroll? Inti għandek faċli li tiddiskuti hawnhekk meta tiġi għal prattika mhux daqshekk. Inti trid tikkontrolla l-ħin tiegħek li inti tqatta' f'post jew online u inti trid tikkontrolla l-finanzi tiegħek li inti qed tirriskja. Jiġifieri, jekk inti skont il-paga tiegħek fix-xahar tagħmel budget li tmur darbtejn fix-xahar f'każino partikolari u tagħmel limit ta' qed nivvinta ta' 100 euro, kemm jista' jkun inti mort ħadd pjaċir qattajt il-ħin tiegħek u kif qbist dawk il-100 euro li huwa l-budget tiegħek, inti tlaqt mill-lokalità. Issa kemm dik tirrifletti r-realtà hija. Issa nerġa' ngħidlek, hemm ħafna nies hemm barra li jipprattikaw l-attività b'kontroll. U nsellmilhom minn hawn. Imbagħad għandek dawk il-persuni li sfortunatament għal xi raġuni jew oħra mhux jiżbaljaw darba ta' imma ikomplu jiżbaljaw b'mod rikorrenti fejn sfortunatament
għadna ħerġin mix-xahar iddedikat għas-saħħa mentali, sfortunatament jaqgħu fi perkussjonijiet mhux biss monetarji, imma anke sfortunatament reperkussjonijiet mentali. Addiction, issir addiction. Yes. Issir xi ħaġa li inti ma tafx tieqaf, jew ma tafx tinnejja. Jiena nħobb naqsam l-attività fi stadji. Għandek l-istadju għadna kemm iddiskutejna ta' dawk il-persuni li jilagħbu f'attività regolata u kontrollata. U hemm fiha xejn ħażin. Hemmhekk fejn nafsu aħna biex lil dawn in-nies nagħmluhom aktar aware rigward l-importanza tar-responsabbiltà. U mhux li taħseb fik biss, imma Stef importanti li naħsbu fil-persuni tal-madwar, speċjalment fejn ikun hemm dipendenti tfal involuti. Naf li meta titkellem b'dan il-mod kien għax taraw ċertu stejjer li taraw l-tbatija minħabba l-biċċa. Imbagħad għandek il-lob kompulsiv fejn il-persuna jaljena ruħu u jibda jelab ta' sikwit with the big win dream, ġifieri il-ħolma ta' dik ir-rebħa kbira li se tbiddel mhux biss ħajti imma l-ħajja tal-familja tiegħi. Se tibda b'intenzjoni tajba? Yes. U sfortunatament mill-kompulsività naqgħu għal patoloġija. X'jiġifier patoloġija? Meta il-persuna jiena dejjem niddiskrivija l-istess fuq il-programmi kollha li nattendi fejn il-persuna torqod u toħlom li qed tilab u tqum filgħodu flok l-ewwel ħaġa tgħid bonġu lill-familjari tagħha l-ewwel ħaġa li tagħmel tpoġġi fuq is-sufan tagħha u tilab online jew tmur il-każino jew tilab waqt il-ħin tax-xogħol. Jiġifieri rridu npoġġu kollox taħt kuntest. Nitkellmu fuq droga. It's an addiction. Id-differenza hi li fejn inti għandek reperkussjonijiet fiżiċi li id-droga twaslek fihom, li l-alkohol waslek fihom, il-lob tal-azzart m'għandekx dawk ir-reperkussjonijiet fiżiċi, allura tista' taħbiha aktar mill-persuni tal-madwar. Allura aħna barra li nagħtu għarfien nissapportjaw ukoll Stef attivitajiet li tista' tgħid jipprovdu alternattiva għall-eċċessività ejja ngħiduha hekk bħal sport, voluntary organizations, bħal organizzazzjonijiet tal-mużika, kultura. Jiġifieri aħna nissapportjaw fejn nagħtu sponsorships jew inkella ngħinu permezz ta' grants. U dawn inqasmuhom għandna budget matul is-sena, għandna applikazzjonijiet, teħlin, evalwawhom u dawk li jgħaddu mit-test inkunu nistgħu nissapportjawhom finanzjarjament. Barra minn hekk importanti li nsaħħu r-riċerka fil-qasam, importantissimu, u fl-aħħar mill-aħħar l-aktar ħaġa kruċjali Stef li bħala fondazzjoni kif qed tajjeb ħafna inti nipprovdu s-support. U s-support kif nipprovduh? Is-support nipprovduh permezz tal-linja, s-support nazzjonali tagħna, 1777, u ikun hemm min Stef li saħansitra forsi jistħi semma leħnu. Allura għandna l-faċilità tal-chatline fuq il-website tagħna www.rgf.org. Yes, kif taraw fuq l-screens tagħkom. U inħeġġeġ lin-nies hemm barra Stef li mhux bil-fors irid ikollok problema biex iċċempel, anke jekk forsi jkollok bżonn aktar informazzjoni, tipo jiena x'nista' nagħmel biex nirregola aktar li l-nifsi fl-attività tal-lob tal-azzard li hija tant tal-qalbi. U aħna nagħtu dawk il-punti tipo self-testing. Nistana ma xekk qed nassumi ħażin illi n-numru jċemplu ħafna iktar raba iktar mill-individwu nnifisom għall-għajnuna raba li pereżempju fejn fina jien għandi r-raġel jew it-tifel jew l-mara whatever illi jitolbu l-għajnuna għaliex ħafna drabi nażel persuna per se ma tkunx qed tammetti le? Min tissejra żbaljata, imma hawnhekk nixtieq naċċenna ftit għaliex għax insibu każijiet fejn iċemplulna il-raba kif qed tgħid tajjeb ħafna inti
għax il-maħbub tiegħi, il-maħbuba tiegħi għaddejja mill-problema tal-lob tal-azzard, tal-vizzju u ninsabu msalbi b'mod finanzjarju. Kif niġu għassijunnu għall-appuntament li, by the way, l-appuntament isir f'konfidenzjalità assoluta, il-persuna jew ma jammettix li għandu problema, jew inkella ma jkunx irid is-sapport. Allura importanti, Stef, u hawnhekk naċċenna l-importanza li huwa importanti ħafna li l-persuna li jkun għaddej mill-vizzju, l-ewwel ħaġa aħna bħala qraba nikkomunikaw miegħu, impoġġu madwar mejda u naraw daqsxejn x'in is-sitwazzjoni. Kif naraw li l-persuna qed jammetti li għandu problema u qed jammetti li jrid jixtieq is-sapport, hemmhekk iva. Imma jekk il-persuna ma tkunx trid, daw ikunu disprati, u daw il-familja jkunu disprati, kien jiġifieri xi ħaġa ma jridu jippruvaw jagħmlu. Mhux biss disprati, inti vizzju ikaxkar miegħu diversi riperkussjonijiet, Stef. Għandek riperkussjonijiet mentali bħala ansjetà, depressjoni, nuqqas ta' attenzjoni fuq il-post tax-xogħol. Dawn in-nies jaljenaw kompletament moħħhom, they live in a dream. U jippruvaw li dik il-ħolma jagħmluha realtà. Jitbedu totalment mir-realtà u jitbedu totalment mill-konnessjoni, mir-relazzjoni li jkollhom mal-familja tagħhom. U hemmhekk fejn jibdew il-problematiċi. Normalment f'dan il-vizzju, Stef, il-persuna tinduna meta tiġi dara mal-ħajt b'mod finanzjarju. Tirrealizza li kisret kollox. Yes, yes. Aħna skemm tkellimna ma waqafniex nuru kemm il-website, kemm il-linja ta' support qegħdin tarawha bħalissa 1777. Ovvjament aħna naqra ħin li nitkellmu jiena u kejn mhuwiex biżżejjed biex ngħidu dak kollu li nixtiequ, però dak in-number qiegħed hemm għal-kull min qed isegwi illi jista' jistaqsi, jista' jċemplu, jista' jgħid isma' jiena x'għajnuna nista' nsib, jew isma' għandi bżonn għajnuna qattali x'nista' nagħmel. U hemmhekk ħassibu nies bħal kejn, il-kollegi tiegħu hemm ħafna nies naf li konna l-opportunità nitkellmu l qudiem li huma professjonisti fil-oqsma partikolari tagħhom li ħajatukom gwida. Jiġifieri min qed isegwi u jaf il xi ħadd li qabel wasal biex ngħidlek fit-tarf, ippruvaw ħorġu jdejkom u ntuhom daqqatit. Mhux hekk għalhekk qegħdin hawnhekn nagħmlu naqaġid vera. Ekku, aħna lantana u li innigges ftit lill-persuni li jkun qed jarawni u għamlu kuraġġ, ħatmu kulħadd uman, kulħadd taddemmu l-ħam u kulħadd jiżbalja, imma l-importanti li naqilbu dik il-folja għal-kapitlu waħda. Ħasra forsi ma tafx li jkun min jaf is-sodisfazzjon u mbagħad kif tara l-persuna raġgħet ġiet lura għal ħajja normali. Nsellimlek, grazzi kbira. Nerġgħu niltaqgħu Alla jrid. Waqfa qasira.